Winner oħra ta' Six Challenge li għandna hija Mary Mura. Mary Mura kienet waħda minn ħafna membri li għamlu Six Week Challenge u waslet għal goals li tkellimna fuqhom l-ewwel darba li tqajna. L-ewwel net Mary, congratulations. Thank you. Ikollok tgħidilna inti qabel ma tħajjar tagħmel Six Week Challenge x'kien qed idejjek, xi xtaqt tbiddel f'ħajtek, eċċetera. Kemm tina daqsxejn overview ħafif. Eżatt. Mhix faċli li tibda speċjalment fl-età tiegħi. Ma fl-aħħar tittajt enough is enough. Tibda tara l-weights tiela, it's too much now. Ma kienx faċli, naħseb ġimgħa nidħol fuq il-link, nerġa' noħroġ, nerġa' nidħol, ġurnata minnha ma daqshekk, it has to be today. U għamilta kienet idea li kollox ħares lejn mera, sħabet li ritratti, tibda tara l-kwol, tibda ħassar ritratti, bekk għamilta. Ġifieri mejli għaddejja. Għaddera, kas-saħħa, is-saħħa effetti, ħana ftit qabel kont importanti tabib u sab l-impressjoni li ħafna xi ħaġa li qatt ma kelli f'ħajti. U qatt dika xi ħaġa wkoll li rid nagħmilha. Kien għalli biex innaqqas naqra mill-weight, però issa jdiet u waħda mir-raġunijiet ukoll. Prosit tassew. Mary, qed li kemm il-darba li neħħejt il-lejk, rġajt tħall. X'waslek biex tgħid isma' ħanibda, ħammur. Kont għadni kif kelli tiġ, veru kien importanti għalija u kien għadni kif rajt ir-ritratti għal-ċizis ma jistax ikun. Fatti ġat il-fotografera probably editing, għax ma jistax. Għajsib, da sekk, bat tħalt dak il-ħin għat have to do it. Ġejt hawnhekk, bil-ħsieb li nibda ftit iktar tard għax kelli xi oħrajn okkażjonijiet u hekk għadd no, meta rajt il-weights tiegħi da sekk. I came on a Saturday, I started on a Monday, u that was the day għax it was really a good decision to do. Tħalt għalija waħda jkollna Mary. Ħadet għalfejn taħseb li kienet a good decision to do. Id-deċiżjoni kienet tajba apparti li hawnhekk bħala team veru team tajjeb they help you a lot. It's only 30 minutes training. Dik qed toġobni ħafna għalija for my age it's difficult to do an hour. Però sibt li half an hour you do your best. You can do it half an hour. So after half an hour it starts slowing down. So I think in-nofs li għal-oħra jien naħseb żejda li ma tnaħsibx li kienet ħatkun effettiva. Allura I know it's only half an hour. I can do it. X'bdejt tħoss forsi jew bdejt tara ħafna niduna waħda mill-ħwejjeġ. Nipprova l-ħwejjeġ wara tkun jifdejk nipprova diġà nara aħjar. Differenza bdiet mal-ewwel u li sibt sajb ukoll li qabel kont nagħmel ċertu training ukoll, però ma kienx jaħdem fejn irridu jaħdem jiena. Dan ħadem fejn irid jiena. Jiena dejjem irid naħdem ħafna fuq l-upper body għax l-upper body tiegħi kbir ħafna. Ħadem ħafna hemmhekk u fejn kont li I wouldn't bother me, su baqa l-istess forsi naqas naqra, però iktar li rrid u veru ħadem fejn irid. Ma nafx ġara, però veru ħadem fejn irid. The team is so good, trainers excellent. Ma sta ngħid xejn. Kollok tgħidilna Mary, apparti li bdejt tara, ma bdejt tara beda jogħġbok. X'feelings forsi jew x'kont qed tħoss differenti minn dak li kont qed tħoss qabel ma bdejt Mary? Ifhimni, il-feeling ħafna tħoss ferħana iktar. Saddu u dimera kont ħarġu. Fim tħadd titrat, konti li martellajt pereżempju Facebook żmien, xhur. Kif rġajt dejdan, kulħadd induna mbagħad arvej fejn kont konna nimma narawk. U mbagħad speċjalment nispjegalhom x'għamiltu ma minx. Feeling tajba ħafna. Fil-fatt min jista' jara l-before and after tiegħek li ħajkun ma' dal-video jew fil-comments hawn taħt. Kun jista' jara waħda differenza fik. Forsa jtkun taħtieġ li għatlek li impressjonani, marajt ruħat, però ħajkun kelli għax ma kellix tagħtihor, ovvjament. L-appell tiegħek għal dawk Mary, illi bħalek forsi qed jaraw dan, issa jafsu bekk, imbagħad jerġgħu jaraw, jew forsi jiftakru fih jerġgħu joħorġu. X'inhu l-appell tiegħek għal dawk li qed jaħsbuha? L-appell tiegħi taħsbu wiex, m'għandhomx għalfejn, ifhimni, it's not easy. Jekk forsi hemm xi nies tal-età tiegħi dejjem l-istess żmien tiegħi. It's not easy, but once you start, you can stop. It's good. The feeling is good.